Il-Partit Nazzjonalista wera appoġġ lejn l-Assoċjazzjoni Bennejja u Kuntratturi sa mill-ewwel ġurnata ta' twaqqif tagħha. Waqt id-diskussjoni fil-Parlament dwar it-tibdil mill-BICC għal Kunsill Konsultattiv tal-Bini, l-Oppożizzjoni enfasizzat li l-Assoċjazzjoni għandha tkun rappreżentata f'dan il-Kunsill b'mod sħiħ. Eventwalment minkejja r-reżistenza inizjali tal-Gvern, l-Assoċjazzjoni ġiet wara ftit aċċettata. Waqt laqa fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg laqa l-rappreżentanti ta' din l-Assoċjazzjoni tal-Bennejja u l-Kuntratturi fejn flimkien iddiskutew l-isfidi li qed jaffaċċjaw u anke diversi issues li huma ta' importanza. L-Assoċjazzjoni Bennejja u Kuntratturi hija għaqda relattivament ġdida li twaqfet sentejn ilu biex tirrappreżenta bennejja u kuntratturi liċenzjati fis-settur tal-kostruzzjoni f'Malta u Għawdex. Waqt il-konsultazzjoni dwar il-liċenzjar tal-kuntratturi inħass li dawn ma kinux rappreżentati kif mistħoq u għalhekk kien hemm il-ħtieġa li l-assoċjazzjoni tkun il-vuċi teknika u rappreżentattiva f'riformi bħal liċenzjar tal-kuntratturi, l-infurzar u l-istandards tas-sigurtà. Matul din il-laqa il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Elix Borg kien akkumpanjat mix-Shadow Minister Stanley Zammit. Id-delegazzjoni tal-Assoċjazzjoni tal-Bennejja u l-Kuntratturi kienet immexxija minn Michael Kutajjar.